Id-dejn tal-Gvern sal-aħħar ta' Settembru li għadda telaq għal 4 biljuni 368 miljun euro, żieda ta' 176 miljun euro fuq is-sena ta' qabel. L-interessi fuq dan id-dejn żdiedu bi 17 miljun u 600,000 euro biex issa l-interessi qed ilaħqu l-160 miljun euro. Mill-istess ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jirriżulta li bejn Jannar u Settembru tal-2011 il-Gvern nefaq 179 miljun euro aktar milli daħħal. Il-Gvern ġabar 55 miljun euro aktar minn VAT, 31 miljun euro aktar f'dazzi u sisa u 22 miljun euro f'sigurtà soċjali. Id-dħul mill-income tax mill-banda l-oħra naqas b'4 miljuni. Fl-ewwel 3 kwarti tas-sena n-nefqa rekurrenti żdiedet bi 33 miljun euro. L-entitajiet tal-Gvern nefqu 9 miljuni aktar. Int nefqu 8 miljuni aktar f'pagi, 7 miljuni f'mediċini u materjal għall-operazzjonijiet, 6 miljuni f'kontribuzzjoni tal-Istat f'sigurtà soċjali, 4 miljuni f'miżata amministrattiva lil Transport Malta u 4 miljuni f'obbligazzjonijiet oħra. Fl-istess waqt iżda n-nefqa fuq il-benefiċċji soċjali naqset b'8 miljuni u nofs.